L-għada tal-qtil ta' Charlotte Zammita 44 sena b'tiri ta' arma tan-nar, oħta Angel kitbet fuq il-medja soċjali li oħta qatt ma kellha ħajja faċli. Sarret li Charlotte kienet vittma ta' ħafna affarijiet imma baqgħet tipprova timxi l-qudiem. Angel komplet tgħid li oħta kienet ħalset għal dak li għamlet u finalment kienet tinsab fi triq it-tajba lesta biex tibda kapitlu ġdid f'ħajjitha. Qalet li hu taqsim il-qalb li ma kellix iċ-ċans sejxu għax fi kliema kien ħaqqa l-paċi l-ferħ u ħajja ħilsa mill-uġieħ li kienet għaddiet minnu. F'messaġġ indirizzat lil oħta Angel kitbet li Charlotte se tibqa' maħbuba għal dejjem għad minsija u l-nuqqas tagħha se jinħass. Esprimiet tama li fl-aħħar oħta ssib il-paċi li ħaqqa. Charlotte Zammita instabet bla ħajja fil-kamra tas-sodda ta' residenza f'Ħan Zabbar wara li l-pulizija rċevit rapport li nstemaw xi tiri fi triq Corrado. Brabta mal-każ ġie arrestat is-sieħeb tal-vittma Rodrik Azzopardi ta' 42 sena. Azzopardi huwa suspettat ewlieni fil-qtil ta' Charlotte Zammita. Min barra l-każ ta' violenza domestika, Azzopardi kien instab ħati wkoll ta' possess u traffikar ta' kannabis u eroina wara li ġie arrestat fl-2013. F'din il-kawża kienet ċedet ukoll Charlotte Zammita li fil-qorti qalet li lil Azzopardi kienet ittieħ il-flus biex imur jixtri droga li mbagħad kienu jaqsmu flimkien. Qalet li kellhom it-tfal flimkien u dak iż-żmien kienet ilha. Saret ukoll qatt ma marret għall-mistura x'kienet tibża li jaħdula t-tfal u li Azzopardi wkoll ma kienx iħallija tmur għall-istess raġuni. Iddeskrivitu bħala possessiv u qalet li kellu problemi mentali. Skont ċida fil-qorti li ta' Azzopardi u Zammita kienu ilhom mill-2009 flimkien u kellhom 4 tfal, iżda nfirdu wara 9 snin. Ikkonferma li kienu jabbużaw flimkien mill-kannabis u mill-eroina u kien ikkundannat 9 xhur ħabs. TVM News informat li brabta ma' dan il-femiċidju Azzopardi mistenni jitressaq il-qorti 2 wara li matul il-jum tal-ħadd il-pulizija komplew jinterrogawh.